Investigazzjoni tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi sabet li attakk fil-konfront ta' numru ta' ministri minħabba li n-nisa tagħhom jagħmlu xogħol mal-gvern kien biss attakk kapriċjuż. L-attakk kien ikkoordinat minn artikli fuq di xiftu segwew is-soltu nies fil-Partit Nazzjonalista li attakkaw personalment esponenti tal-gvern. Arnold Cassola għamel l-ilment kontra l-Kummissarju għall-Istandards. Iżda l-investigazzjoni li saret sabet li ma kien hemm l-ebda ksur ta' etika minn ministri li ħatru dawn il-professjonisti fir-ruoli ta' xogħol, fosthom karigi li fihom hemm ukoll 20 ta' persuni oħra. Fost dawk fil-mira kien hemm Mart il-Ministru Għawdex Clint Camilleri, Kasċar Kristall għall-Kummissarju tal-Istandards. Dr. Deborah Camilleri Mart il-Ministru tipprattika bħala avukat tal-għajnuna legali, iżda l-Kummissarju sab li bħala hemm ħafna oħrajn. Jekk wieħed iħares lejn il-lista ta' avukati tal-għajnuna legali li tidher perjodikament fil-Gazzetta tal-Gvern isib li bħalissa hemm 59, qal il-Kummissarju għall-Istandards li hawn sab kif għalhekk żgur mhux tingħata xi privileġġ. M'għandix tkun imċaħda mill-isservi sempliċiment għax hija Mart Ministru, kompla jgħid il-Kummissarju, filwaqt li ntqal ukoll li hemm bord tal-għażla. Fost il-Ministri li kien hemm attakk fil-konfront tagħhom kien hemm ukoll Chris Bonnet minħabba li l-mara tiegħu għamlet xogħol legali f'ministeri oħrajn. La darba Dr. Boniti avukat bil-warrant li tipprattika m'għandix tkun skwalifikata għax insertat mara ta' Ministru, qal il-Kummissarju għall-Istandards. Minħabba dawn l-ingaġġi sar il-ment ukoll kontra l-Ministri Jonathan Attard u Anton Refalo, iżda l-Kummissarju għall-Istandards ukoll qal li m'hemmx każ kontrihom. Il-menti oħrajn saru fil-konfront tal-Ministru Mirjam Dalli u Silvio Xkembri minħabba l-ħatrit fuq bordijiet ta' Claudia Kuxkieri, is-sieħba tas-Segretarju Parlamentari Endi Ellul, Remenda Grek, is-sieħba tal-Ministru Bonnici u Joen Galdes, Mart il-Ministru Rodrik Galdes. Fil-waqt li ċerti ħatrit kienu ilhom li saru kien anke notat il-kwalifiki ta' dawk maħturin li fil-maġġoranza tal-każi għandhom sa livell ta' masters u b'diversi snin ta' esperjenza. Għaldaqstant il-Kummissarju ma sab li sar xejn kontra l-liġi u finalment ma nstab ebda ksur ta' etika mill-ebda ministri interpellati. Dan il-każ biss wieħed minn sensiela ta' ilmenti li ressa Arnold Cassola u li eventwalment instabu li huma bla ebda bażi.